Il-moviment ta' Maltin kburin se jkompli jikber, dan sostnih il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat f'attività politika f'San Ġwan il-ħadd filgħodu. Dak li jiddistingwi lil dawk li jidentifikaw ruhom f'dan il-moviment huwa li huma kburin u jħobbu lil dan il-pajjiż il-ħin kollu u kost ta' kollox. Fil-waqt li qal li ta' kuljum se nibqgħu nisimgħu stejjer ta' minnu negattiv u jekk ma jilabx irid iħassar, tenna l-ħtieġa ta' mentalità pożittiva. Id-differenza jagħmel hekk ikollok gvern għażin jew gvern biesel. U issa għandna l-kombinazzjoni tajba ħafna ta' poplu biesel u gvern biesel. Dik hija d-differenza. Dik hija d-differenza. Joseph Muscat fisser kif temp qasir dan il-pajjiż irċieva aktar minn rikonoxximent wieħed minn aġenziji internazzjonali tal-klassifikazzjoni tal-kreditu u fakkar fl-investiment fit-titjib fil-kwalità tal-ilma, il-housing u l-qasam tal-produzzjoni tal-kannabis mediċinali. Il-Prim Ministru għamel referenza wkoll għad-dikjarazzjoni ta' David Stellini li l-Maltin jappoġġjaw lill-Gvern preżenti għax m'għandhomx valuri u moħħhom f'buthom u l-kidba tiegħu li min bħalu jaqla aktar minn 50,000 euro għandu prioritajiet oħra. Kliem li l-Prim Ministru fisser bħala ta' mentalità klassista. Li tattribwixxi valuri skont kemm taqla flus, li tattribwixxi kemm inti sod moralment u etikament mal-kont fil-bank tiegħek hija mentalità tal-passat illi f'pajjiżna maċ hawn posta. Għalli dan id-deputat qed juri verament l-istat illi fih jinsab il-Partit Nazzjonalista u tkellem dwar kif dan il-Gvern huwa ta' mobilità soċjali. Li meta mmur iħabbat il-bibien tan-nies foqra il-faqar illi aħna qegħdin nippruvaw inneħħu minn dan il-pajjiż. Iltqajt ma' dinjità, iltqajt ma' valuri, iltqajt monestà illi tlaħħaq ma' l-ikbar miljonarju dik l-onestà, dik id-dinjità, dawk il-valuri. Fuq kollox qal li dan huwa gvern li ma jagħmilx distinzjoni diskriminatorja. Aħna ma nagħmlux differenza bejn min jaqla 50,000 iktar jew 50,000 inqas. Aħna rridu magħna lil kull min jemmen fl-onestà tal-poplu Malti u għawxi kollu. U għalhekk dan li jmexxina l-qudiem, dan li ħankomplu naħdmu għalih, dan huwa dak li għadna, dak huwa dak li ħajkompli jmexxina biex naħdmu għal ġenerazzjoni li jmiss.